salmune l'art mis-sema kull fil-oru bloħ l-alsin jamlejja nisikħaj għalixin tal-ħajja s-sin fik is-seta fik il-ħina intfawwara ta' kull ġil. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba u ltqajna biex niċċelebraw din l-Ewkaristija. Eżis ħuti fil-bidu ta' dan il-jum nfaħħru l-mulej kif għamilna. Kemm grazzja kbira li tfaħħru l-mulej. Kemm jimlienna qalbna bil-ferħ meta nfaħħruh lill-mulej u jiftħilna qalbna biex nirċievu l-grazzji tiegħu. Il-grazzi lill-mulej irid ixerret fuqna bil-kotra, mod speċjali permezz ta' Marija li hawnhekk għad l-erbat propju għaddew. Għalina kull nhar terba jibqa' jum verament speċjali ta' devozzjoni u qima lejn Marija. Ma ninsewx eżis ħuti l-aqwa mod kif inqimu għal Marija hija li nsiru nixbħuha, li nħobbu lil Ġesu u npoġġuh l-ewwel qabel kollox fil-ħajja tagħna. Però hija kienet imnista mingħajr dnub li m'għamlet qatt l-ebda dnub fil-ħajja tagħha. Aħna maħniex bħalha, aħna mitinbejn. Però għandna l-grazzja tal-maħfra u ħanieqfu ftit mumenti fiskiet biex l-ewwel nett narfu u naċċettaw li aħna mitinbejn u allura li għandna bżonn il-maħfra u l-grazzja tal-Alla. Ħanieqfu ftit fiskiet u l-mulej nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Iben Alla li twelidt minn verġni u sirt ħuna mulej ħniena. Iben il-bniedem li taftader in-natura dajfa tagħna l-bnedmejn, Kristu ħniena. Iben il-kbir tal-Missier li ssalva lil ħutek u twassalhom fis-sema, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħħuna Geri Latante. Se nagħmlu l-Quddiesa tal-Verġni Mqazza Marija, għajnuna tal-insara, u se nitolbuha b'mod speċjali għal pajjiżna biex hekk dax-xahar li fih iċċelebrajna u x'hekk il-festa tal-Vitorja Marija terġa' tidħol għalina biex ta' bilħaq nerġgħu niskopru sbuħija tal-fidi tagħna, nerġgħu mill-ġdejд bħala pajjiż nażlu lil Ġesu l-ewwel qabel kollox. Nitolbu. O Alla, Inta għamilt lill-Omm ibnek il-Għażiż, Omm u għajnuna tal-poplu Nisrani, għatina li ngħixu dejjem taħt il-ħarsin tagħha u li l-Knisja tiegħek ikollha lena tasliem bla tmiem b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, intom ħabbirku għal doni jola, imma jien nurikom triq li tgħaddihom il-koll. Li kont nitkellem bl-ilsna tal-bnedmin u tal-anġli bla ma kelli l-imħabba, kont inkun jisni strument tar-ram miżarżar jew platti ċekċku. U kieku kelli d-don tal-profezija u kont naf il-misteri kollha u l-erf kollu, kieku kelli l-fidi tiegħi sħiħa li nqanqal il-muntanji imma ma kellix l-imħabba, jien ma kont inkun xejn. U kieku kelli nqassam ġidi kollu fil-karità u nagħti ġismi għal ħruq bla ma jkolli mħabba, xejn ma jkun jiswi li ta' ġid.
L-imħabba taf tistabar u tħen. L-imħabba mhijiex għajjura, ma tintefaħx bija nfisha, ma titkabbarx fuq l-oħrajn, ma tagħmilx dak li mhux xieraq, ma tfittix dak li hu tagħha, xejn ma tinkolla, ma tżommx f'qalba għad-deni, ma tifraħx bl-inġustizzja, imma tifraħ bil-verità. Kollox tgħader, kollox temmen, kollox tittama, kollox tissapporti. L-imħabba ma tintemm qatt, jgħibu l-profezziji, jisktu l-ilsna, jgħib l-erf. Għalissa nafu biċċa u l-profezzija tagħna inieqsa, imma meta jfeġġ dak li hu sħiħ, jgħib dak li hu nieqes. Meta kont tarbija, kont nitkellem ta' tarbija, inħoss ta' tarbija, naħseb ta' tarbija. Meta sirt raġel, warrab dak li hu ta' tarbija. Bħalissa naraw bħalli kieku f'mera, imċajpar, imma mbagħad naraw wiċċ imbuċ. Issa naraf biċċa, imbagħad naraf bħalma jien magħruf issa. Issa hawn fidi tama u imħabba. It-tlieta jibqgħu, il-kbira fosthom l-imħabba. Il-kelma tal-mulej. Is-salm responsorjali, ħin il-poplu lil-mulej għażel bwirtu. Ħin il-poplu lil-mulej għażel bwirtu. Faħru l-mulej bid-daq taċ-ċetra. Għannulu fuq l-arpa b'10 kordi. Għannulu għanja ġdida. Doqqulu bis-sena u b'leħel qawwi. Ħin il-poplu lil-mulej għażel bwirtu. Għax sewwa hi il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-driq tu sewwa bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Ħin il-poplu lil-mulej għażel bwirtu. Ħin il-ġens lil-mulej u Alla tiegħu. Il-poplu li hu għażel bwirtu. Ħadkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif biki it-tama tagħna. Ħin il-poplu lil-mulej għażel bwirtu. Qumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Int għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-mulej qal: ma' min mela se nxebbaħhom in-nies ta' dan iż-żmien lil min jixbħu lil qabda tfal bil-qiegħda fil-pjazza jgħidu lil xulxin u jgħidu: daqqejnielkom il-flawt u ma sfintowx, għannejnielkom għanja ta' niket u ma ħabbattux fuq sidirkom. Għax tassew ġi Ġwanni l-Battista la jiekol ħobs u lanqas jixrob imbejt, u intom tgħidu l-għandu fih xitan. Ġibin il-bniedem jiekol u jixrob u tgħidu: araw xi bniedem wikkiel u sakranazz, ħabib tal-pubblikani u l-midinbejn. Imma l-ulied ta' Alla kollha taw raġun lill-għerf tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Żgur kollha kemm aħna żisħuti smajna xi darba b'Santa Teresa, jew ħafna jgħidula Santa Tereżina tal-Bambejn Ġesu. Għandna diversi qaddisejn bl-isem ta' Teresa. Mhux hekk l-ewwel tnett Teresa ngħidula l-kbira, Teresa t'Avila. Il-festa tagħha fil-15 ta' Ottubru, mhux għal dik qed nirreferi. Din kienet il-qaddisa Teresa l-kbira li ispirat ħafna qaddisin oħra
Teresa tal-Bambin Ġesu imbagħad Franċiża li għexet fit-tmiem is-seklu 17 u x'hekk. U mbagħad għandna Santa Teresa Benedetta tas-Salib fil-Ġermanja li mietet qatluha fil-kamp tal-konċentrament u riċentament il-Santa Teresa ta' Kalkutta. Jien ħan irreferi għal Franċiża, jiġifieri dik li għexet fit-tmiem is-seklu 17. Tfajla daħlet fil-konvent ta' 14 sena, soru tal-klawżura u x'hekk. U għexet ħajja mill-iktar sempliċi. U llum hija patruna tal-missjonijiet tal-Knisja ma' San Franġis Saverju. Tafu għaliex saret patruna? Mela kif kienet fil-konvent, bdiet ġejjisa kważi fi kriżi u tgħid imma jiena posti fil-Knisja x'inhu? Hawnhekk magħluqa bejn l-erba' ħitan tal-kunvent, x'nista' nagħmel? Kienet tisma' l-qari ta' San Pawl li qrajnieh il-bieraħ. Kif fil-Knisja hemm diversi doni u karizmi u x'hekk. U kif kulħadd għandu postu, aħna jisna l-ġisem tal-bniedem, Ġesu għar-ras u aħna l-membri. U bdiet tgħid jiena f'liema parti ta' dan il-ġisem ta' Kristu nidentifika ruħi ma' liema parti, x'nagħmel jiena, x'in il-missjoni tiegħi. U fl-aħħar il-mulej ta' d-dawl li kienet teħtieġ. U qalet jiena fil-ġisem ta' Kristu l-Knisja jiena l-qalb. Il-qalb li tippompja d-demm l-enerġija lil partijiet kollha tal-ġisem. U qalet jiena bdil-ħajja tiegħi moħbija, bil-ħajja dedikata għat-talb u għas-sagrifiċċju, jiena rrid inkun dik il-qalb. U li jekk il-qalb tieqaf tħabbat, allura l-missjonarji jieqfu ixandru l-kelma talla. Is-saċerdoti jieqfu jservu lill-poplu talla fil-parroċċi, il-miżewġejn fil-missjoni tagħhom jieqfu jkunu u x'hekk. Il-qawwa u l-preżenza talla fil-familji tagħhom, u eċċetera. U Teresa tal-Bambin Ġesu, jew Teresina u x'hekk, għalmitna, eżis ħuti, dik ngħidula t-triq iż-żejra. Lillum tkellem minna San Pawl fl-ewwel qari. Tafu x'inhi t-triq iż-żejra sabiħa immens, ta'? Li fil-ħajja eżis ħuti, mhux tagħmel l-importanti, importanti wkoll u x'hekk il-mulej jisejħilna kull bniedem għall-istat tiegħu, però mbagħad ikun jonqos l-iktar ħaġa importanti għaliex tagħmel dak li tagħmel. U Santa Teresa tgħidilna, Alla ħafna drabi jew kważi dejjem ma jsejħilniex għal affarijiet kbar, imma jsejħilna biex nagħmlu l-affarijiet żgħar tal-ħajja ta' kuljum b'imħabba kbira. Dik hija t-triq iż-żejra ta' Santa Teresina, dak hu l-importanti. Tista' tkun mara omm li qiegħda ssajjar id-dar u forsi dan tista' tagħmlu fuq qalba jew imdejqa x'qed tagħmlu u x'hekk għax għandha x'tagħmel ħafna x'tagħmel jew min-naħa l-ħor tagħmlu bħala qatt ta' mħabba għall-familja tagħha. Bħala li taċċetta s-sejħa tal-mulej li sservi l-familja tagħha. U dak li qed jgħidilna San Pawl, eżis ħut illum fl-ewwel qari. Tafu x'qed jgħidilna San Pawl? San Pawl qed jgħidilna li dak kollu li nagħmlu fil-ħajja tagħna ma nagħmluhx imqan lejn mill-imħabba huwa moħħli, huwa mormi eżis ħuti. Ara kemm nagħmlu affarijiet, dak kollu li nagħmlu li mhux motivat, mhux imħeġġeġ ir-raġuni għaliex nagħmluh ma tkunx imħabba, kollox jisfuma fix-xejn u kollox m'għandu l-ebda valur quddiem Alla, ma jkollu l-ebda valur quddiem Alla eżis ħuti. Il-Vanġelu tal-lum nistgħu norbtuh miegħu u x'hekk. Mela dan kien hemm in-nies ta' rashom jibsa ta' żmien Ġesu mhux kollha, imma mhux speċjali l-Fariżej, il-kittieba, eċċetera, il-kbarat reliġjużi tal-poplu talla, sfortunatament, li l-ewwel ġie Ġwanni ma ċċettawx l-istil tiegħu għax kien aħraġ iżejjed. Imbagħad ġie Ġesu naqri iktar biex niftehmu qalb in-nies u ma ċċettawx għax bdew jgħidu li huwa wikkielu sakranazz. F'kelma waħda f'moħħhom u f'qalbhom ma kienx hemm l-imħabba. Ma kunux miftuħin għal Alla biex jaċċettaw il-messaġġ li Alla qed jibgħatilhom eżis ħuti. U fid-dinja għandna ħafna hekk minnu rasu jibsa, min jgħid isma' jien kif nifhimha jien biss u kif irrid jien biss. Mbagħad nispiċċaw u x'hekk lanqas niftħu qalbna għal Alla u kważi nispiċċaw ma jimpurtaniex minn dak li jrid Alla minna u x'hekk irrida Alla għalina. U eżis ħuti nispiċċaw nagħmlu ħsara kbira. L-ewwel nett li jenna nfusna. Ejjew niftħu qalbna l-mulej illum ta' u nistaqsuha sikwid dik il-mistoqsija. Jien dak li qed nagħmel għal min qed nagħmlu? Biex nidher,
għali għan-nifsi, għal wiċċ in-nies, jew għal Alla, jew biex inħobb bil-verità. Jekk nagħmlu għall ewwel raġunijiet, nitlef kollox. Jekk nagħmlu għal Alla u motivat mill-imħabba, jibqa' u xek il-grazzja li għatini l-mulej neħodha miegħi sal-eternità. Għax l-imħabba ma tmut qatt teżisħuti, kif qalinna San Pawl. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Alla l-missier jgħajjex u jġeddet il-Knisja b'ħafna doni sabiex tkun espressjoni ħajja tal-imħabba tiegħu, imħeġġin mill-Ispiritu Santu u ħerqana li nsiru nixbħu lill-Ibnu Ġesu, nitolbu ngħidu mulej xerret fuqna it-tieba tiegħek, mulej xerret fuqna it-tieba tiegħek. Sabiex l-insara jgħixu fl-imkien bħal aħwa fil-ħelsien u fis-sliem ta' Kristu rxoxt nitolbu. Sabiex l-umanità timxi l-qudiem lejn Kristu l-feddej, il-bidu u t-tmiem tal-ħolqien kollu nitolbu. Sabiex dawk li jħossuhom irrabjati u huma qatt kuntenti fil-ħajja isibu l-paċi fil-mulej Ġesu nitolbu. Sabiex bil-qawwa ta' dan is-sagrament u bil-konverżjoni personali tagħna nikkollaboraw għat ġdejt tad-dinja nitolbu. Eżis ħut illum jekk aħna lejn nistaqsuha dik il-mistoqsija li nfusna, jien dak li nagħmel għaliex nagħmlu? X'inhi l-motej fir-raġuni għal xiex nagħmlu? Għal Alla u għall-imħabba jew għal xi raġuni oħra? U nitolbuh bil-qalb il-mulej jagħtina l-grazzja tal-intenzjoni retta kien isejħilha San George Preka li dak li nagħmlu għal Alla. Min qalbi bħal dejjem insellem lil ħafna ħutna li jsegwu dil-quddiesa permezz tat-televiżjoni jew mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali, mod speċjali dawk li ma jistgħux jieħdu sehem fil-quddiesa fil-knejjes tagħna. Insellem l-anzjani li jilkom eżis morda, li jilkom persuni bi bżonnijiet speċjali, li jilkom eżis ħutna li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, lil dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom u lil dawk li jeħtieġu t-talb tagħna eżis ħuti, mod speċjali persuni li forsi għaddejjin minn xi mument ta' mart mentali, minn xi mument mudlam fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom. Eżis ħuti Alla rrid jinqeda bija u bejk biex juri l-imħabba lejn l-oħrajn. Alla llum l-imħabba tiegħu tibqa' inviżibbli jekk jiena u int ma nagħmluhiex viżibbli u tanġibbli għal xulxejn. U fuq hekk qatt jiġġudikana, tant importanti din li fuq hekk qatt jiġġudikana. Ħanieqfu ftit fiskiet u lil mulej nitolbuh jagħtina qalb li taf tagħder u tħobb, qalb li tħenn tixbaħ il-qalb tiegħu. U Alla taħnina u imħabba bla qies, isma' nitolbuk dawn it-talbit tagħna permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek u mal-Ispiritu Santu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom
ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir, aħna u nifirħu bit-tifkira ta' ibnek, għatina li blajnuna ta' kbira inħossu li jent qed tieqaf magħna fit-tiġrib kollu tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għaliex int għamilt il-Verġni bla teba Marija, ibnek, u għajnuna tal-poplu Nisrani, biex imħarsa minna l-insara bla biża jiġġieldu l-ġlieda tal-fidej, iżommu sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli u jgħaddu bla biża mit-tempesti ta' din id-dinja sa ma jaslu ferħana fil-belt tas-sema. Għalhekk minn issa u għal dejjem mal-qtajja kollha tal-anġli bid-devozzjoni kollha tagħna ntennulek innu aħna u ngħidulek Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej fl-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa l-ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, il-ġisem muqaddas jien Ġesu Kristu. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħuna Gerila Tante. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu,
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejja wissa nitolbu kif għallimna u ridna namlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrej, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa ġisem ta' Kristu, ħarisni mill-ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu.
ħanejdulu grazzi bil-qalb il-mulej Ħuti għal dan il-jum, għal din l-Ewkaristija nqumu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu issa li tqarbilna bis-sagramenti tas-sema u mwettqejn bl-għajnuna tal-Verġni Marija fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex tagħtina li ninżgħu il-bniedem il-qadejm u nilbsu lil Ġesu Kristu li tagħna nisel ġdejt u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanejdu bil-qalb tliet Ave Marijiet f'ġieħ it-tliet ijiem li l-ġisem ta' Omna Marija dan fil-qabar Ħuti nixtieq nofrihom għal pajjiżna, għal Maltin u Rawċin kollha. Però b'mod speċjali nafda f'idejnhom tagħna Marija dawk li forsi għal xi raġuni jew oħra tbedu xi ftit mill-fidi. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħaristek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-missieru Liban u l-Ispirtu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.